Miġdiet jitfaċċaw każi oħra ta' scabies wara li fl-aħħar ġimgħat din l-infezzjoni inxterdet f'bosta skejjel u fost numru ta' tfal u adulti. Dawn kellhom jikkuraw ruhom permezz sangwenti filwaqt li ħafna mit-tfal ma marrux l-iskola biex ma jkomplux ixerdu l-infezzjoni. Il-ġimgħa fil-għaxija l-awtoritajiet tas-saħħa ħarġu stqarrija jgħidu li kienu żviluppaw każi ġodda ta' scabies fl-isptar Monte Carmeli. One News huwa infurmat li kien hemm aktar minn 15-il każ ta' scabies f'dan l-isptar. L-awtoritajiet rimarkaw li kienu ttieħdu l-azzjonijiet neċessari biex is-sitwazzjoni tkun ikkontrollata. F'kummenti dwar il-każi ġodda, il-Ministru tas-Saħħa Joseph Kassar dalgħodu fuq ir-radju qal li m'għandniex għalfejn inkwetaw għaliex din l-infezzjoni ilha fostna żmien twil. L-iskejbiż ukoll ilha magħna minn żmien il-brodu. Irridu nkunu ċari li aħna fi żminijiet aħna sirna iktar konxi tal-kundizzjonijiet tagħna. Il-bniedem sar iktar konxju. U allura meta tkun iktar konxju, jsiru iktar checks. Il-Ministru qal ukoll li sa fejn jafu l-inċidenza ta' din l-infezzjoni f'Malta ma żdieditx tul dawn l-aħħar xhur. L-ammonti ta' scabies ma żdiedux matul is-sena. Jiena sa fejn jiena meta ħadna parir minn id-dermatologu ma jidirx li kien hemm xi żieda sostanzjali.